Lena Malta għabret li l aproposti minn kumpaniji biex jimbiħ parti mill fiber optic cable tal-interconnector bej Malta u s Dawn il-kumpanijji se jikun wekietlu fiftajjim ta' kollaborazzjoni fit-tul ma Lena Malta. Min barra l-cable ram li se jitrasferixu l-elettriku, l-interconnector bejn il żewġ gżegjer jikonsisti u kol f fiber optic clusters. Lena Malta se tkun ettu za wijħet biex cables l-informazzjoni meħtieġa fl-operat tas sistemi tal-monitera protezzjoni u kontrol tal-interkonnekter. minnaħal l ohra l-kumplament tal-fibers jistaw jintużaw għal kummerċjali mill-entitajiet interessati. Id-direttur ezekutiv tal-ICT fl Malta, Sejvir Baltakino, spiega xċib ta' proposti se jkunu għet jintlaqaw mill-Lene Malta. l-espressjoni ta' interess jammirata lejn biex nġbru idejat minn kumpaniji konċernati kompanij li għandhom interess li, jużaw in, dat tip ta' fiber optic cable internazzjonali in, biex joħorġu bidejat li jkunu feasible, li kunu ukoll ta' interess għal-lena malta kif ukoll għal-jom. Baldakino spiega li l-fiber optics intużaw minn diversi kumpaniji biex jitrasferisġu numru ta' informazzjoni fi' kvantita' kbira. Li ta' informazzjoni digitali, il-lum digitalment tista' ta' informazzjoni kem ta' vuċi, kem ta' data, allora restrizzjonijiet u ma' bla' limitu u l applikazzjonijiet li jista' jintuża l-kejbil tista' tgħid huma ma' bla' limit. Il-beħ ta' parti mill fiber Optics se jagħti opportunità l kumpaniji lokali li jixtgħu jkabru l-operat tagħhom jew biex jibdew proġetti ġodda f'Malta. Dawn il-cables poġġew ġewwa l-cable li se jkun fil-baħar għal daqstant huma protetti biex kun zgurata s sigurta u l taħħom. tagħhom. Is-sottomissjonijiet għandhom jidħlu Antlene Malta sal ġema 27 ta' frar.